kummerċjalizzazzjoni intensiva li se tħalli impatt devastanti. Bosta Ġiljaniżi u Slimiżi naqdu flimkien fi protesta kontra applikazzjoni ta' żvilupp fil-Bajja tal-Balluta li jekk approvat ser ikun qed joħroġ permess biex jinbena mall privat għal servizz ta' ferri minn u lejn il-Fortina. Fost l-argumenti li tqajmu tul il-protesta b'oġġezzjoni għal dan il-proġett, issemma tniġġis qawwi li dan il-proġett ser ikun qed iħalli fuq il-baħar kif ukoll effett detrimentali li ser iħalli fuq l-għawwiema tal-Balluta. Andre Kallus, attivist tal-Moviment Graffiti, żied jgħid li dan il-proġett se jgerrex lill-għawwiema f'tentattiv ta' kummerċjalizzazzjoni tal-lokalità ta' San Ġiljan biskapitu tal-interess komuni li mhux qed jiġi mħares. Is-Sindku tal-Partit Nazzjonalista ta' San Ġiljan, Albert Buttigieg, bl-istess mod irrefera għal proġetti bħal dawn bħala assedju li qed iseħħ ġimgħa wara ġimgħa fuq il-lokalità ta' San Ġiljan. Issa wara li kważi ħadna kull imkien ma baqax iktar imkien fejn nieħdu ħlief ukoll qed induru fuq il-baħar. U din hija applikazzjoni oħra li se tnaqqar propju dal-element fejn il-Ġiljaniżi u n-nies oħra li jiġu fostna għandhom fejn jistgħu jgħumu. Ġiet espressa wkoll il-biża li dan it-tip ta' kummerċ ser iwassal għal sitwazzjoni simili tal-feris ta' Taslima fejn ix-xatt imtela bi stabbilimenti kummerċjali. Infatti s-Sindku ta' Taslima kien preżenti wkoll għal din il-protesta fejn tkellem mill-esperjenza tal-lokalità Slimiża u deskrivija bħala sitwazzjoni intollerabbli u esprima s-sentiment li jixtieq li din tiġi evitata mill-lokalità ta' San Ġiljan. Preżenti għal protesta kien hemm ukoll rappreżentanti minn għaqdiet mhux governattivi fosthom Claire Bonello minn Friends of the Earth Malta. Il-pubbliku ħajkun esklus minn daru, mill-libra tiegħu. Aħna hawnhekk Taslima u San Ġiljan għandna esperjenza kera fejn hemm il-kummerċjalizzazzjoni ta' kull ċentimetru ta' art pubblika. L-applikazzjoni waslet issa fl-istadju ta' wara l-eluq tal-konsultazzjoni pubblika fejn isiru l-oġġezzjonijiet mill-pubbliku. Qed jitħejja wkoll ir-rapport mill-case officer li mbagħad jitmexxa quddiem il-bord tal-awtorità tal-ippjanar.